Emozjonat. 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 Emozjonat bil-ħafna mħabba li qegħdin tururu lejna, lej il-familja tiegħi, lej Marti Lidja, lej binti Ġorġa, lejja. Aħna wkoll inħobbukom. Inħobbukom. Inħobbukom mhux biss għaliex minn mumenti jibes illi għaddejna flimkien fih, mument fej bkejna flimkien, fej kellna swit ta' qalb flimkien, mument li l-partit żgur ma kellu xejn jaħti fih. Żgur li intom ma kellkom xejn taħtu fih. Kontu intom li ħriġtuna minnu. Intom! Intom li mill-moment li bdiet il-kampanja l-qoddim tantu rejtu maturità, tantu rejna rispett lejn xulxin, tantu rejna kemm aħna differenti minn ħadd ieħor fil-maturità li ħaqna. Verament gburi bikom, kemm jien gburi bikom. Bl-entużjażmu. Bl-entużjażmu li urejtu, kulħadd kellu l-kandidat preferit tiegħu, però kollha kellkom xi ħaġa komuni. Tħobbu l-partit. Tħobbu l-partit. U minn kampanja, kulħadd jaf kampanja għal leadership fih dan partit, kemm tkun kumbattuta. Kemm ħallit sfreġi f'ħadd ieħor fil-partit ieħor li għadhom jinħassu sal-lum. Snin twal wara għadhom jinħassu. U aħna ħriġna b'saħħitna minn din il-kampanja, maqudin minn din il-kampanja aktar mill-li bdejna. Min qalbi ngħidilkom grazzi, grazzi. Millum ħbib tiegħi ma rridx nisbi iktar bin-nies ta' Chris u bin-nies ta' Robert. Aħna l-kol tfal tal-partit. Inwietkom lil dawk kollha minnkom li sal-lum għadhom mhumiex konvinti minni imma li jemmnu li l-Partit Laburista huwa l-għażla naturali għat-tmexxija ta' dan il-pajjiż li se nibqa' niġri warajkom. Se nibqa' niġri warajkom biex nikkonvinċikom wieħed wieħed. Għaliex nemmen fikom u għandi fiduċja f'kull wieħed u waħda minnkom. Kull wieħed u waħda minnkom li tant tistinkaw, li tant għamiltu sagrifiċċju għall-partit. Ta' dan jirrikonoxxenti. Lanqas għandi kliem biex nirringrazzjakom. Grazzi u grazzi kbira u ma nista' qatt nieqaf milli nirringrazzjakom. Grazzi speċjali tmur lil ħabib tiegħi Chris, lil Chris Fern. Grazzi Chris tal-kandidatura tiegħek, grazzi tal-ħbiberija tiegħek, dalgħodu verament ħadd pjaċir nitkellmu flimkien, sinċerament apprezzajt l-awguri tiegħu. Għada probabbli se nisbħu l-ġim flimkien nitrejnjaw. Grazzi Chris ta' żmien li ħdimna flimkien,
nassikurak li dan għadu l-bidu. Il-bidu ta' ħafna iktar ħidma li rridu nagħmlu flimkien għal dan il-partit, għal dan il-pajjiż. Ejja ħanaħdmu flimkien. Flimkien ma' sħabi tal-grupp parlamentari, sħabi kollha tal-grupp parlamentari, illi fihom f'daw l-aħħar sentejn u nofs kważi 3 snin issa, sibt 36 ruħ, 36 ħabib u ħabiba li bejnietna mis-sinċerità. Qed inħares il-qudiem biex naħdem ma' kull wieħed u waħda minnhom u kollha kemm huna bil-kapaċitajiet tagħhom qegħdin tant jagħtuni serħan il-moħħ għal dan il-proġett li se nkomplu flimkien. Għandna grupp parlamentari, segretarji parlamentari, ministri ta' talent, ta' kapaċitajiet illi vera għandna x'nirringrazzjawhom tal-ħidma tagħhom. Se niġbdu ħabel wieħed, aħna partit wieħed. Dan huwa dmir li kull wieħed u waħda minna għandna lejkom. Lejkom illi tajtuna il-fiduċja tagħkom, il-fiduċja biex nikgvernaw. Id-dmir li nżommu lill-partit maqut. Li nżommu partit wieħed kumpat flimkien, li naħdmu flimkien, ħalli ntejbu l-interessi tal-pajjiż, intejbu l-interessi tal-Awċin u tal-Maltin u nibqgħu mixjin il-qudiem. Li nżommu lill-partit rebbieħ. Il-partit rebbieħ kif kien għal dawn l-aħħar 10 elezzjonijiet. Rebbieħ mhux biex nirbħu, biex nistgħu niggvernaw ħalli noħolqu l-ġid. Inkomplu noħolqu l-ġid. Aħna l-partit tal-ġid, il-partit tat-tajjeb, il-partit tas-sinċerità. U nixtieq niċċelebra din is-sena flimkien magħkom partikolari għal dan il-partit. Il-100 sena mit-twaqqif tal-partit. Avveniment li tant għandu għax jagħmilna kburin, għax joħodna lura lejn l-eruq tagħna. L-eruq li tant aħna konvinti minnhom, li tant nemmnu fihom, li tant ma nistgħux ninsewhom. U jiena żgur minn din il-kariga ġdida li oġobkom taf dawni biha, żgur mhux se ninsa l-eruq tal-partit. Lill-eruq li bis-saħħa tagħhom qegħdin hawn illum. Ħbib tiegħi illum xtaqt naqsam ħafna affarijiet magħkom. Mhux se nitkellem dwar ħaġa waħda biss. Dwar il-legat li ħalla il-ħabib tagħna Joseph. Mhux se nitkellem dwar dan il-legat, għaliex titkellem dwar legat meta persuna tiġi nieqsa. Jien se nżomm il-proġett ta' Joseph ħaj u b'saħħtu. Il-proġett tal-moviment. Il-proġett li ġabilna 10 rebħiet elettorali. Għax in-nies għadhom jemmnu fina u aħna rridu nroddu dik il-fiduċja lura. Il-proġett ta' partit miftuħ, miftuħ għal kulħadd. Dak huwa s-sigriet, partit miftuħ għal kulħadd. Li ma jħares lejn l-uċuħ, ma jħares lejn il-kulur, ma jħares lejn it-twemmin politiku, ma jħares lejn reliġjon, imma jħares biss lejn dak li jaqadna u jwarrab dak li jifridna. Aħna l-partit tal-għaqda. Il-partit li jemmen li għandu jagħti opportunità ugwali lil kulħadd biex javvanza l-qudiem.
opportunitajiet indaqs. Ġej minn fejn ġej, int minn int. Jekk hux ġej mill-faxxa t'isfel tas-soċjetà, jekk hux ġej mill-middle class, jekk hux ġej mill-business class, jekk inti student, jekk inti żagħżugħ, jekk intix pensjonant, kulħadd ikollu opportunità indaqs fil-ħajja. Dan hu dak li jfisser il-Partit Laburista. Dan hu dak li huwa l-moviment immexxi mill-Partit Laburista. Dan hu dak li nemmnu fih fil-prinċipji tagħna. Partit illi gburi li huwa tant miftuħ li issa rridu nsibu wkoll il-bilanċ mal-eruq tagħna. U dak se jkun is-sigriet li se joħodna fix-xhur u fis-snin li ġejjin. Illi nżommu dan il-bilanċ tant importanti bej partit miftuħ għal kulħadd, partit li appella għal kulħadd, partit li jibqa' jikber u importanti li jibqa' jikber, imma fl-istess ħin ma ninsewx lil dawk li dejjem kienu hemm mal-partit. Partit li jifhem li hemm ħafna minn sofra ġustizzja u li għad hemm ħafna ġustizzji li għadhom ma sewwewx. Dik hija l-ġustizzja li nemmnu fiha li dawk l-inġustizzji jissewwew. Jissewwew u jissewwew sofrihom minn sofrihom għax l-inġustizzja ma jitajba l-ħadd. U ma nemmnux fl-inġustizzja. Aħna partit tal-ġustizzja, partit tal-ġustizzja soċjali, partit tal-mobilità soċjali, partit tal-għaqda nazzjonali, partit tal-ugwaljanza. Dawk l-erba' prinċipji li jien tant gburi li dejjem dorna lihom kull meta kellna bżonn. U dejjem sibna dawk l-erba' prinċipji li jiggwidawna f'dawn l-aħħar ġimgħat u għalhekk lillum il-bastiment reġa' dritta wara l-maltemp diġà ġie l-bnazzi, ejja ħanimxu il-qudiem, ejja ħanaħdmu l-qudiem, ejja ħanuru kemm aħna partit maqut u b'saħħtu, kemm aħna pajjiż maqut u b'saħħtu, kemm aħna Maltin illi nħobbu lil xulxin, kemm aħna Wċin li nħobbu lil xulxin, kemm aħna poplu wieħed maqut li jħobb lil xulxin, li jħobb lil xulxin. Gburi li nifforma parti minn dan il-partit li jemmen fil-ġustizzja soċjali, fil-mobilità soċjali, li inti twelit fl-ma faxxa tas-soċjetà twilit, għandek l-opportunità daqs kulħadd ieħor li titla' l fuq, li tavvanza fil-ħajja. Kulħadd għandu l-aspirazzjonijiet tiegħu. Kulħadd, mill-persuna bl-iktar xogħol modest sal-aktar sinjur, kulħadd għandu l-aspirazzjonijiet. Ejja naħdmu ħanatu lin-nies dik l-aspirazzjoni li jkomplu jitilgħu il fuq, li se nkunu l-partit, il-moviment li se nagħtuhom kull opportunità biex jilħqu l-aspirazzjoni tagħhom. Dak huwa li nemmnu fih. Dak huwa li nemmnu fih partit, moviment li jħobb liż-żgħir, li jħobb lill-batut, li jħobb lill-fqir, li ma nagħlqux għajnejna għad-dbatijiet ta' ħaddieħor. Aħna nħossu għal ħaddieħor. Dik hija l-qalb li nħossu għal ħaddieħor, li nifhmu id-dbatijiet ta' ħaddieħor. Partit li nifirħu bis-suċċess. Aħna maħniex il-partit tal-ejra. Aħna l-partit tas-suċċess li nifirħu bis-suċċess tan-nies u li l-ejra m'għandix posta f'dan il-partit għax nemmnu fit-tajjeb, nemmen fit-tajjeb ta' kull wieħed u waħda minnkom, nemmen illi kollha kemm intom nies li kapaċi timxu l-qudiem fil-ħajja. U rejtuna f'dal aħħar ġimgħat kemm hemm nies tajbin li jimmilitaw fil-partit, kemm hemm nies tajbin fil-pajjiż, anke dawk li ma jemmnux fit-twemmin tal-Partit Laburista. Fimt kemm hemm nies ġenwini li jħobbu lil pajjiżna, li fil-mument huma sinċerament inkwetati għaliex investew fin-negozji tagħhom. Ħadu self mill-bank biex setgħu jixtru l-proprjetà tagħhom. Emnu, alla volja politikament ma jemnux magħna, ma għandhomx il-twemmin politiku tagħna, emnu fil-proġett tal-Partit Laburista. Emnu li dan il-proġett kien aqwa l-Malta. U llum għandhom dak li ftit tankwiet qed jgħidu ma għada filgħodu se jisbaħ, għada filgħodu x'jum se jkun. Jien ngħidilhom li għada filgħodu se jkun jum is-serħan il-moħħ. Jum illi fih
se nkomplu naħdmu b'kontinwità. B'kontinwità li dak it-tajjeb kollu li għamilna f'daw l-aħħar 7 snin u għamilna ħafna ħbib tiegħi tajjeb. Ħafna għamilna tajjeb. Ejja nkunu kburin bit-tajjeb li għamilna f'dal aħħar 7 snin. Perjodu qasir meta tikkunsidra 7 snin biss. U nikkumparhom ma x'għamel ħadd ieħor f'25 sena. Biżnihom b'ħafna. Mhux biżżejjed imma għadna nofs triq, fadlilna ħafna u ħafna x'nagħmlu. Ħafna x'nagħmlu. Għada jum il-kontinwità li ħandawruha fi stabilità, li ħad titrasforma ruħha fi stabilità. Hekk iridu n-nies. Hekk qed jgħidulna n-nies. Ejja nibqgħu bir-riċetta li ħadmet. Dik hija r-riċetta li nafu x'inhi li tatna tant suċċessi, ejja nibqgħu naħdmu biha. Riċetta li mhux biss ġabet is-suċċess elettorali imma li ħadmet għall-ekonomija, li katret il-ġid, li ġabet pajjiżna tant b'saħħtu ekonomikament. Ejja ħalli nkomplu nikbru flimkien. Il-kontinwità. Għaliex hija tajba l-kontinwità? Għaliex tatna riżultati tajbin. Tatna suċċessi tajbin. Imma xi ħaġa li ħloqniha flimkien, li nemmnu fiha flimkien. Li tul dal-aħħar 7 snin u anke qabel mill-2008 sal-lum konna parti minna l-koll. Li fassalna l-idejat li tawna l-kontinwità. Konna parti minn proġett wieħed u ta' kull istil ta' tmexxija li jien nemmen fih. Il-politika ta' minn nies għan nies. Politika sempliċi. Politika illi tfasslu intom. Politika fejn toħorġu intom mill-idejat. U hemm il-partit irid ikun vuċi għalikom biex intom tatuna l-idejat. Dawk l-idejat infassluhom f'policies għal pajjiż u nimxu il-qudiem. Għax nemmnu fin-nies. Imma mal-kontinwità hemm ukoll il-bżonn ta' bidliet. Bidliet li jiena determinat li nagħmilhom. U dik hija l-kontinwità li żomm it-tajjeb u fejn hemm il-ħażin tirranġah. U aħna għandna l-umiltà biżżejjed li naċċettaw li żbalji għamilna. U min ma jagħmel żbalji? Min ma jagħmel xejn? Min ma jagħmel xejn ma jagħmel żbalji. Aħna għamilna ħafna u meta taħdem ħafna, żbalji se tagħmel ukoll. Imma xorta waħda mhux se nagħlaq għajnejja l-iżbalji. Mill-iżbalji tallimna u l-iżbalji mhux se jerġgħu jiġu ripetuti. Dwar dak għandkom il-kelma tiegħi. Se naħdem flimkien ma' sħabi fil-grupp parlamentari flimkien magħkom biex inkomplu nsaħħu is-saltna ta' dritt. Inkomplu nsaħħu il-governanza tajba. Determinat li nagħmlu għax nemmen li din hija triq it-tajba. It-triq it-tajba għalikom, it-triq it-tajba n-nies, it-triq it-tajba għall-pajjiż. Se nkun sod iżda wkoll u sod ħafna li nara li titwettaq ir-rieda tal-poplu, il-mandat li tagħna l-poplu li aħna nikgvernaw, li nitħallew nikgvernaw. Għaliex fadlilna ħafna aktar suċċessi x'inġibu lejn pajjiżna. U għalhekk kulħadd irid jifhem li l-gvern għandu d-dover li jigverna, għandu l-mandat biex jigverna, għandu dmir li jigverna, nagħmlu l-bidliet fejn hemm bżonn li nagħmlu l-bidliet, imma tidu tħalluna nigvernaw ukoll. Għax dik hija x-xewqa tal-poplu u dik hija d-demokrazija. U ħbib tiegħi il-messaġġ li xtaqt inkompli inwassal magħkom sal-lum u naqsam magħkom tal-lum huwa dwar dak li jinnara li għandu jmexxina l-qudiem fix-xhur u fis-snin li ġejjin. L-istil ta' tmexxija li jien inħares lejh, tmexxija miftuħa, tmexxija fejn nisma' mingħand kulħadd, tmexxija fejn mhux nieħu d-deċiżjonijiet waħdi u niddeċidi waħdi, imma li nisma' l-opinjoni ta' kulħadd. U mbagħad tieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn. Imma tisma' x'għandhom xi jgħidu n-nies, tisma' x'għandhom xi jgħidu sħabek fil-kabinett, nemmen f'ħafna fir-responsabbiltà li tinqasam b'mod kollettiv, bejn sħabna tal-kabinett, sħabna tal-grupp parlamentari, għax bekk id-deċiżjonijiet jittieħdu b'mod tajjeb.
Nemmen ħafna fid-dixxiplina wkoll. Nemmen ħafna illi f'dan il-mument irid ikollna sens ta' dixxiplina magħna nfusna magħna. Nemmen ħafna fid-dixxiplina li tagħmel fuqek infusek, fuqek innifsek. Hija meħtieġa f'dan il-mument. Sakemm tibbilanċja dik id-dixxiplina billi tkun ġust ma' kulħadd. Il-bilanċ bejn li tkun dixxiplinat u li tkun ġust. U nixtieq li dan il-messaġġ jasal. Dan mhuwiex mument fejn għandna traċedji fil-pajjiż, ma nebda traċedja fil-pajjiż. Imma huwa mument sensittiv. U rridu nifhmu li hu mument sensittiv. Jien nifhem li hu mument sensittiv. Mument li jeħtieġ il-ħsieb biex toħroġ minnu, jeħtieġ il-viżjoni, jeħtieġ li nkunu dixxiplinati ma' xulxin, imma noħorġu minnu. U noħorġu minnu ħafna aktar qrib, ħafna aktar viċin milli qed jaħsbu ħafna. U se noħorġu aktar b'saħħitna minnu dan il-mument. Ser nitmexxa minn dak li fil-kuxjenza tiegħi għandu mis-sewwa. Mill-valuri tal-integrità, tal-onestà, tal-korrettezza. Valuri li kollha kemm aħna għandna għax inkunu kburin bihom. Valuri li tant huma sinonimi mal-Partit Laburista, li tant huma sinonimi li tant jaqblu mal-eruq tagħna. Ejja mmorru lura lejn dawk il-valuri, lejn dawk il-prinċipji sempliċi. Prinċipji iżda li tant jagħmlu b'saħħtek. Prinċipji u valuri li tant huma rilevanti fil-mument tal-lum. Bibti għada jum is-serħan il-moħħ, imma huwa wkoll jum ta' xogħol normali. Jum fej kulħadd irid ixammar il-kmiem għal ħafna ħidma. Il-kmiem tiegħi diġà xammarthom dalgħodu u bdejt mill-ewwel momenti. Bdejt mill-ewwel momenti f'ħidma li nifhem iżda li ma nistax nagħmilha waħdi. Għax jekk nipprova nagħmilha waħdi, żgur li ma nasalx. Għandi bżonnkom. Għandi bżonnkom. Nitlobkom tkunu miegħi. Kunu miegħi. Kunu miegħi. Għandi bżonnkom. Bikom warajja għandi kuraġġ kbir, viżjoni ċara ta' fejn iridu mmorru, determinazzjoni b'saħħitha li nimxu l-qudiem għaliex nemmen fikom. U nemmen li flimkien nistgħu nagħmlu ħafna ġid għal Għawdex u Malta tagħna. Iva nemmen illi l-aqwa żmien mhux biss beda ma se jkompli. L-aqwa żmien fadallu għaddej u l-aqwa żmien għad irid jiġi. Għada rridu nqumu bit-tranquillità fil-pajjiż, bis-serħan il-moħħ. Bis-serħan il-moħħ li għandha l-business community, bis-serħan il-moħħ li għandu jkollhom il-ħaddiema, il-pensjonanti, l-istudenti tagħna, illi jgħixu l-ħajja ta' kuljum, il-ħajja tax-xogħol, il-ħajja tal-familja, dan hu dak li qed jitlob il-pajjiż. Il-pajjiż mhux qed jitlob affarijiet komplikati minn għandna. Ejja ħanimxu l-qudiem qed jgħidu n-nies, ejja mmorru lura lejn fejn konna ftit tal-ġimgħat ilu u nimxu l-qudiem u navvanzaw il-qudiem. U dak li wedkom weda sempliċi, weda li naħdem kemm niflaħ biex nilħaq l-aspirazzjonijiet tagħkom, biex intom tistgħu timxu l-qudiem, biex ikollkom intom ukoll is-serħan il-moħħ. U nagħmel appell żgħir hawnhekk lill-business community li tant għandi fiduċja fiha. Għamlu kuraġġ. Għamlu kuraġġ. Għamlu kuraġġ. Jien se nagħmel minn kollox biex lilkom narakom tibqgħu tavvanzaw il-qudiem, biex tibqgħu tagħmlu l-profitti tagħkom, biex tibqgħu tagħmlu l-proġetti tagħkom. Nitlobkom ħaġa waħda biss. Aħsbu fil-ħaddiem. Aħsbu fil-ħaddiem. Aħsbu fil-ħaddiem kif diġà qed tagħmlu, imma kunu stakeholders magħna biex tiżguraw illi l-ġid ma jeħilx fuq imma jinżel l-isfel. Jinżel l-isfel ħajilħaq il-kulħadd. Hemm inkunu lħaqna il-mira ta' fejn iridu naslu meta l-ġid jasal għand kulħadd.
Tant nemmen fiha li kulħadd ħaqqu llum b'ekonomija tant b'saħħitha, b'tant ġid ġenerat mill-pajjiż, li kulħadd ħaqqu jipparteċipa mill-ġid fil-ġid li qed jiġġenera l-pajjiż tant sabiħ tagħna. Nemmen fis-self-employed. Ħafna nemmen fis-self-employed. Jiena sal-bieraħ kont self-employed. Sal-lum anzi għadni self-employed. Minn għadha ma nibqax. Bil-fors li nemmen f'kategorija ta' nies li għadni nagħmel parti minnha. Nemmen fil-pensjonanti tagħna li tant għandna xi nkunu rikonoxxenti lejhom għal ħafna l-għamlu għalina. Li bis-saħħa tagħhom għandna l-pajjiż sabiħ u b'saħħtu li għandna llum. Nemmen illi il-professjonisti għandhom valur b'saħħtu f'pajjiżna. It-tobba, l-avukati, kull professjonista li għandna f'pajjiżna tant jagħtu kontribut lil pajjiżna. Għandi fiduċja sħiħa fikom. Lil ħaddiema tal-id għandi fiduċja kbira. Fil-ħaddim iż-żgħir, fil-ħaddim is-sempliċi, fil-ħaddim il-modest. Bil-fors ġej nħares lejn il-memorja tan-nannu tiegħi, ħaddim tax-xatt, ħaddim liċenzjat, illum nieqes. Kien ħaddim li tawweġ bix-xogħol. Bil-fors tkun tħobb liż-żgħir, bil-fors li tħobb il-batut. Għalhekk nemmen f'dawn il-prinċipji li nibżgħu għaż-żgħir u għall-batut u għall-fqir. Fiduċja partikolari iżda għandi fiż-żgħażagħ. Grazzi li minn dejjem kontu miegħi għaliex dejjem emmint fikom. Dejjem emmint fikom. U llum irridkom tkunu protagonisti miegħi biex flimkien immexxu lil dan il-pajjiż il qudiem. Dan hu l-mument tal-aħna. Il-mument tal-aħna akbar mill-jiena. U jiena tagħkom għaliex tantu rejtu rispett lejja li jien bil-fors dan ir-rispett irrid nirreċiprokah b'ħidma, b'lejaltà, b'dedikazzjoni, b'impenn flimkien mal-bqija tat-tim tal-grupp parlamentari, mal-bqija tal-kabinett, il-liva għandna entużjażmu, għandna kuraġġ biex naħdmu flimkien b'lejaltà, b'impenn wieħed, ejja ħalli flimkien inkomplu nsaħħu lill-partit, flimkien insaħħu lill-pajjiż, partit wieħed, pajjiż wieħed, poplu wieħed, aħna il-koll ulied familja waħda. Sinjuri, il-mexxej elett tal-Partit
We